irridkom li l-lejla kif tinżlu minn hawn fuq, il-passat ħalluha hawnhekk. Imsħu saqajkom sewwa u twieldu mill-ġdid. Ħalluna naħdmukom kif furnar jaħdem l-aġna tal-ħobs, jew kif mara tad-dar tagħti l-forma lill-figolli f'dan iż-żmien. Jiena nħobbkom ħafna u l-imħabba li għandi lejkom ma titkejjilx b'xi qies jew kejl. Ma teżisti l-ebda rutella biex inkejjel jew xi qies ieħor. L-imħabba tiegħi u ta' ibni għalikom hija infinita. Avolja tatuna bis-sieq u kultant ma tatux kasna. Iddumu xhur u snin ma tħarsu lejna. U biex tidru ta' heroes, iżommuna fuq xuftejkom. Però mhux biex tfaħruna, biex iżżabilħuna. Mela ejjew wlidi ta' qalbi, qumu fuq riġlejkom il-lejla u mal-ewwel ċans li jkollkom fiċċu saċerdot. U nxteħtu friġleh u żvujtaw qalbkom quddiemu. Talba. Mulej Ġesu, bl-interċessjoni ta' Omna Marija, ejna nagħtu widen għall-messaġġ tiegħek permezz tal-kelma tiegħek u ta' Omna Marija sabiex naċċettaw l-imħabba tiegħek għalina u nibdlu l-ħajja tagħna. Ejna nagħmlu dan issa għax inti issa qed tagħtina l-grazzja tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave. Questa è la flight. Ho stato lì un mattino, ho stato lì un mattino, ho stato lì Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk anti fost in-nisa, imbirk il-frott tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha.
speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-mina tiegħek. Ir-raba' misteru meta sidna Ġesu Kristu tbid is-sejħa tal-missier tagħna tas-sema hija biex aħna nagħtu idden għal Ġesu nisimgħu lilu. Din hija wkoll is-sejħa ta' Marija li tant tilmenta li mhux qed nagħtu kaslila u lil-bina. F'messaġġ minnhom hija tajt. Irrid b'urġenza konverżjoni mid-dinja u b'mod speċjali mill-ħames pajjiżi. Hawn bruda kbira fid-dinja. Qegħdin warbu lili u lill-ibni Ġesu mid-dinja u ma huma jikkalkulawna xejn. Hawn wisq materjaliżmu. Mhumiex jagħtu kasna. Moħħhom fl-affarijiet materjali u mhux f'dawk spiritwali. Mhumiex jagħmlu investiment tajjeb għall-ħajja l-oħra. Tinvestux f'dak li huwa materjaliżmu, imma tafu fejn għandkom tinvestu, f'dak li s-susa ma tistax tmissu u lanqas il-ħallelin. Hemm għandkom tinvestu. Talba. Mulej Ġesu, hekk kif int tbiddilt fuq it-tabor quddiem Pietru, Ġakbu, Ġwanni u rejthom minn int, nitolbuk sabiex aħna nsiru nafu dejjem aktar lilek permezz tat-talba tar-Rosarju. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jikun li tritint kif fis-samek da fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmijek. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak, Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem.